Fost il-persuni li għamlu applikazzjoni taħt il-programm ta' ċittadinanza b'investiment hemm min diġà għandu ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea. Żvela dan iċ-Chairman ta' Identity Malta Vella Bonnici meta kien qed jieħu sehem fil-programm News.mt li jixxandar fuq One kull nhar ta' Tlieta. Però għandna wkoll kif qed tajjeb inti interess minn kull rokra tad-dinja, inkluż nista' ngħid minn Ewropej, ġifieri hemmhekk tiskanta nies fil-Unjoni Ewropea li jiġi jgħidulek isma' jiena Interessu l-passaport Malti bniedem mill-Ewropa. Jista' jkun pereżempju xogħol minnhom kellna residenti Malta, nies li ġa jgħixu hawn, il-post joġobhom, rabtu qalbhom ma' dal-pajjiż u ovvjament jħossu li jekk ikollhom iċ-ċittadinanza jkunu biex ngħidu hekk laħqu l-milja tal-preżenza tagħhom f'pajjiżna. Waqt News.mt Vella Bonnici tkellem dwar is-suċċess li qed ikollu dan il-programm u kif sa issa kien hemm diġà 250 persuna li bdew il-proċess ta' applikazzjoni. Jeżisti wkoll interess minn kumpaniji li jridu jservu ta' aġenti ta' dan il-programm. X'kemm hemm aġenti? Għandna iktar minn 90, ġifieri meta tgħid għandek kumpaniji kbar stabiliti ta' avukati, ta' accountants, u għandek ukoll dawk li huma żgħar, ġifieri hemm taħlita sħiħa, però kif qed tgħid tajjeb inti l-fatt li għandna 90 minnhom dawn li attivament qegħdin jippromuovu dan il-programm għalina huwa ta' sodisfazzjon kbir. Intant Vella Bonnici sostna li l-isforz huwa li min jinvesti fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment ikun imħeġġeġ jagħmel investimenti fuq oqsma oħra f'pajjiżna. Però xogħolna bħala Identity Malta hija li nagħmlu ċert li da ma jaqafx hemm, però di tkun biss iċ-ċavetta biex hu jinvesti fl-oqsma tal-ekonomija tagħna, għandna min interessat li jixtri lukandi, min interessat li jixtri banek, min irid jagħmel financial services, għandek interess divers.